Irridu nibqgħu nożżu s-sigurtà f'pajjiżna. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt li kienet jiġi intervistat fuq il-programm bil-fatti minn Claudia Kuxkieri. Dan hekk kif tkellem fost l-oħrajn dwar l-emendi approvati fil-Kabinett b'turija ċara ta' fiduċja u appoġġ sħiħ fil-Korp tal-Pulizija. U rimarka kif dan il-Gvern investa bisħieħ fil-Korp tal-Pulizija biex ikunu protetti waqt il-qadi ta' dmirijietom u anke permezz ta' titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol. Dr. Bela spjega kif din l-emenda se tara żieda fil-pena massima fil-waqt li se telimina l-fakultà li tingħata sentenza sospiża, fil-waqt li qal li l-aġir ta' vjolenza fuq dawn l-uffiċjali qatt mhu aċċettabbli. Meta inti tattakka lil min huwa inkarigat miż-żamma tal-buon ordni u s-sigurtà pubblika, hemmhekk iċ-ċansijiet huma li ħadd tispiċċa fil-faċilità korrettiva ta' kordin piena li jolja milli kienet sal-lum. Jifieri għandek dak iż-żewġ aspetti u hemmhekk dak il-messaġġ li jrid jintbagħat. Jien nemmen huwa messaġġ li tibgħatu s-soċjetà b'mod ġenerali li dat tip ta' attakki mhumiex aċċettabbli. Dan huwa pajjiż illi minn dejjem oss is-sigurtà tiegħu. U dik is-sigurtà rridu nibqgħu nożżuha, rridu nibqgħu nippreservaw għax hija waħda mill-prem kwalitajiet li għandu dan il-pajjiż. Is-sinjal li tajna b'dik l-emenda li issa niddibattuha fil-Parlament il-ġimgħa d-dieħla huwa messaġġ ċar f'dik id-direzzjoni. Brabta mas settur edukattiv il-Prim Ministru elenka kif is-sena skolastika bdiet blaqwa ftehim kollettiv l-istorja e kif l-edukaturi jiffurmaw is-sinsla tas-soċjetà. Tkellem ukoll dwar l-azzjoni industrijali mill-letturi tal-Emkast fejn qal li bid-dialogu u d-diskussjoni nistgħu naslu wkoll permezz ta' żiediet ġenerużi, raġjonevoli u sostenibbli fil-waqt li appella biex dawn il-miżuri ma jimpattawx lill-istudenti. Nappella wkoll biex kwalunkwe miżuri industrijali ma jkunux jimpattaw lill-istudenti. Hemm disputa bejn il-Gvern u l-Union relattiva hemm il-lodot li wieħed jista' jsolviha dik id-disputa jien nemmen li l-aqwodda tibqa' din. Il-mejda tat-taħdidiet u madwar il-mejda tat-taħdidiet bil-buon sens miż-żewġ naħat, bir-raġunevolezza miż-żewġ naħat, bil-prinċipji ta' relazzjonijiet industrijali tradizzjonali li jiggwidawna ma f'kuntest ukoll li rridu nagħtu ftehim kollettiv li jkun wieħed ġenerus ukoll nemmen li nistgħu naslu. Il-Prim Ministru wkoll tkellem dwar il-jiet ta' dritt tal-espressjoni li jġib ukoll miegħu l-obbligu tar-rispett. U qal dan fid-dawl ta' żewġ episodji matul din il-ġimgħa, dak fil-konfront tad-deputat Laburista Carmelo Abela u dak brabta mal-mewt ta' Stephen Manjon. Brabta maċ-ċensura tal-Kunsill Studenti Universitarji il-KSU fuq il-Moviment Graffiti, il-Prim Ministru qal li l-attiviżmu huwa meħtieġ fil-waqt li l-Università għandha tkun post ta' dialogu u bekk dawn il-persuni m'għandhomx jiġu ċensurati. Meta mistoqsi dwar is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani fejn il-gwerra qiegħda tiskala, Dr. Abela aċċenna għall-importanza tal-paċi, prinċipju li pajjiżna ilu jisħaq dwaru saħansitra fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda. U tkellem dwar kif fil-fora internazzjonali indirizzaw ukoll diversi temi fosthom dawk klimatiċi. Meta mistoqsi dwar il-baġit tas-sena d-dieħla li se jiġi ppreżentat nhar 28 Ottubru, il-Prim Ministru semma kif dan se jkun baġit ta' differenza e kif se jindirizza l-middle class u jwessa tax bans b'inċentivi favur il-viżjoni u direzzjoni għall 10 snin li ġejjin għal kwalità ta' ħajja aħjar. Għal li dan fuq kollox u baġit li jinċentiva is-settur edukattiv u ambjentali fil-waqt li jindirizza r-realtajiet u l-isfidi. Budget li jindirizza kif qegħdin nagħmlu f'dawn l-aħħar ġimgħat kwistjonijiet bħal ħaddiema barranin li huma meħtieġ għal pajjiżna ma b'mod sostenibbli dak żejda li ma jidħlux ġewwa pajjiżna, budget li jinċentiva s-settur edukattiv, is-settur ambjentali li jindirizza r-realtajiet u l-isfidi li għandu dan il-pajjiż, budget li jagħti direzzjoni ċara ta' gvern iffukat bi strateġija ċara li se tieħu lil dan il-pajjiż il quddiem biex inkomplu nibnu fuq is-suċċessi li kellna f'dawn l-aħħar snin iżda nindirizzaw l-isfidi u minn kull sfida jirnexxielna noħolqu opportunità l-futur.